Bil-Partit Nazzjonalista fil-Gvern il-kontijiet tal-enerġija ma jibqgħux irħas kif huma llum u minflok jerġgħu jibdew jilagħbu mal-prezz internazzjonali taż-żejt. Filwaqt li biex jitfa' t-tanker tal-LNG barra, Simon Busuttil jerġa' jibda jħaddem il-power station tal-BWSC bil-heavy fuel oil. Għax fi kliemu la kellna d-dawl qabel bdiet il-power station il-ġdida li taħdem bil-gass, din m'għandniex bżonna. U kellna d-dawl għax ħallejnilu power station ġdida tal-BWSC. Huwa fil-manifest elettorali li sa fl-aħħar kien ippubblikat nhar l-Erbgħa li Simon Busuttil qal li se jitfa' t-tanker il-barra u jikkonfermah. Dwar it-tanker tal-gass, iva, it-tir tagħna hu illi noħorġu dan il-periklu il-bot mill-bajja ta' Marsa Xlok. Naturalment mingħajr it-tanker tal-LNG il-power station ma tistax taħdem bil-gass, xi ħaġa li Simon Busuttil ma setax jiġħad. Kemm nagħmilek osservazzjoni żgħira, Dr. Busuttil, hemm xejn semmejt tal-BWSC jekk titfa' tanker barra l-BWSC ma taħdimx. Nikolħu paċenzi, dan mhux dibattitu jasra bejni u inti tagħmel mistoqsijiet u jiena wieġibtek. Simon Busuttil insista għal iktar minn darba li l-alternattiva għat-tanker tal-gass hi l-BWSC li biex inxtrat inbidlu r-regoli ambjentali u għadu irida sal-lum. Mhux it-200 megawatts sal-interconnector biss aħna ħallejnilu il-BWSC. Ma anke qabel xala aħna diġà kellna ġenerazzjoni tal-elettrikal. U la darba se jmur għal żmien il-BWSC anke dwar il-prezz tal-enerġija m'hemmx garanzija. Spjega dwar dan Marlene Farrugia, il-kap ieħor tal-partit. La Marlene, għandek il-mikrofon. Bixaw il-mikrofon, ejwa. Marlene Farrugia qalet li l-prezzijiet tal-elettriku se jibdew jirriflettu il-prezz internazzjonali taż-żejt. M'hemmx garanzija li jibqgħu kif huma llum. Illi t-tariffi tad-dawl ħajkunu jirriflettu. Is-suq aħna ħankunu qed nagħtu tariffi illi jirriflettu is-suq taż-żejt. Marlene Farrugia kienet ċara iktar minn darba. Mistoqsija jekk hux se jkunu orħos, Farrugia qalet li skont il-prezz taż-żejt. Aktar mistoqsijiet. Mela, għamiltlek mistoqsija oħra, l-ħaġa għamiltlix kemm se jorħsu l-kontijiet. Għamiltlek ħajkunu jirriflettu il-prezz taż-żejt u s-suq taż-żejt internazzjonali. Meta kien hemm gvern nazzjonalista, il-prezzijiet dejjem olew u qatt ma kienu stabbli.